Xufier ta' trak ta' kumpanija ta' kostruzzjoni kellu jittieħed l-isptar wara l-inqaleb għal ġo qalqa bit-trak li kien qed isuq fid-direzzjoni ta' Ħaddingli. L-inċident seħħ fit-triq li mill-Girgendi twaslek lejn l-irdumijiet ta' Ħaddingli. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku flimkien ma' diversi membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex ikunu jistgħu jassistu lix-xufier li laħaq ħareġ waħdu mill-kabina. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei għal kura. L-investigazzjonijiet tal-pulizija jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Il-kundizzjoni tiegħu għadha mhix magħrufa. Raġel ta' 30 sena ndarab gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fil-Bidnija. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 11:15 fi triq il-Bidnija. Il-Pulizija marret immedjatament fuq il-post u minn stħarriġ preliminari rriżulta li kienet seħħet ħabta bejn van ta' tip Isuzu missjuq minn raġel ta' 40 sena mill-Imġar u motur Yamaha Krypton missjuq minn Taljan ta' 30 sena li joqgħod f'San Pawl il-Baħar. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei, aktar tard ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadha għaddejja.